Il-ħadd fil-għaxija f'Malta se tasal l-ewwel kunsinja tal-vaċċin ta' Moderna għal kontra l-coronavirus. Ħabar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn f'attività politika l-ħadd filgħodu fil-Mellieħa fejn saħaq li dan se jkompli jżid mas-suċċess li kiseb pajjiżna fil-pandemija. Id-Deputat Prim Ministru qal li Malta hija l-ewwel fl-Ewropa li kisbet dan il-vaċċin ta' Moderna. Jiena llum nista' ngħidilkom b'aħbar tajba oħra illejla tasal l-ewwel konsinja tal-vaċċin ieħor tal-Moderna. L-ewwel pajjiż fl-Ewropa li ħadd iġibuh. Huwa semma wkoll kif pajjiżi oħra qed iħarsu lejn Malta bħala pajjiż li mixi tajjeb fil-pandemija tant li kien hemm pajjiż li talab lil Malta għal vaċċin. Id-Deputat Prim Ministru kien ċar ukoll meta tkellem dwar id-deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar xhur. Ħanejt xi ħaġa parentesi żgħira hawnhekk. Ħalli min m'għandux jagħmel joqgħod jivvinta l-istejjer naqtawlu l-għax bil-perżut. Il-Prim Ministru jien dejjem fuq l-istess paġna nkunu f'dil biċċa xogħol. F'di u fl-affarijiet l-oħrajn kollha. Ħalli ma jgħodux jivvintaw l-istejjer. Aħna tim wieħed, tim maqut, tim kabinet sħiħ flimkien. Id-deċiżjonijiet nieħduhom flimkien u nagħmluhom flimkien. Id-Deputat Prim Ministru saħaq li Gvern Laburista huwa tim maqut u huwa jitkellem sa 3 darbiet kuljum mal-Prim Ministru biex flimkien jaħdmu jieħdu d-deċiżjonijiet fl-aqwa interess tal-pajjiż.